kellna sensiela ta' konsultazzjonijiet pubbliċi, ta' konsultazzjonijiet mal-stakeholders iktar milli pubbliċi. Tallimt ħafna minnu dan il-proċess dwar l-importanza tal-konsultazzjoni pubblika. Jiġifieri tgħid li x'kont nagħmel differenti llum kien illi l-emenda proposta li indubjament kienet ċprunata minn motiv ġenwin. Kellna noħorġuha għal konsultazzjoni pubblika. U dik tgħid li waħda mill-ikbar talimiet li ħadd f'din is-sena ta' leġislatura ġdida dwar l-importanza li fejn ikollok bidliet illi huma ta' ċerta importanza fil-pajjiż. Inti toħroġhom u tagħmel proċess ta' konsultazzjoni pubblika jkunx terba' ġimgħat ta' tradizzjonali si ġimgħat ilma tisma' mingħand in-nies. U x'smajna mill-stakeholders diversi li konsultajna magħhom f'dal aħħar jiem. Fimna illi fil-waqt li qabel kien hemm min kien qed jitkellem dwar il-ħtieġa jew le ta' din l-emenda, illum għandek b'mod konsonanti kulħadd qiegħed jgħid isma' emenda leġislattiva hija meħtieġa. Mela l-punt tatlu issa mhux kif kienet is-sitwazzjoni ftit tal-ġimgħat ilu, hija li għandek konverġenza li l-ħtieġa tal-emenda leġislattiva qed hemmhekk. Għaliex mhux kulħadd qed jaqbel imma fuq kif għandha tkun. Il-ħtieġa tal-emenda fil-waqt li qabel kellek min kienet jgħid huma di mhux prassi lilha teżisti snin. Ħadd ma tressaq il-qorti. Xorta t-tobba kienu qed jagħmlu l-interventi li kienu meħtieġa biex isalvaw ħajjet l-omm jew saħħitha. Dik il-prassi li kulħadd minn għalih kellha l-komfort legali, illum għandek it-tobba nfushom li qed jirrikonoxxu li l-avukat tal-istat tal-parir tiegħu. Huma ħadu l-pariri indipendenti legali tagħhom, dak il-pariri qegħdin jikkonverġu u allura biex tiġi stabbilita ċertezza legali. Illum hemm qbil li għandu jkun hemm din l-emenda illi tagħti ċertezza legali. U jnejn huma 3 prinċipji ewlenin li ħarġu mid-diskussjonijiet differenti illi kellna mal-stakeholders madwar il-mejda. L-ewwel li jkun hemm ċertezza legali, t-tieni li jkun hemm protezzjoni lit-tobba, protezzjoni lil-lhom prospettiva u protezzjoni lil fetu wkoll. Mela dawk huma l-prinċipji ewlenin illi nemmen illi b'dak li tħadditna madwar il-mejda rajna li hemm ħafna punti fejn qegħdin nikkonverġu. Jiġri kulħadd qiegħed jaqbel illi ħajjet l-omm m'għandix tiġi perikolata. Li fejn tarbija tista' titwellet, għandha titwellet. Hemm qbil ukoll illi s-saħħet l-omm għandna nipproteġuha. Dak huma l-prinċipji. U nemmen ukoll issa l-aħħar biċċa li jonqos hija illi dak id-diskussjonijiet nifformalizzawhom f'emenda għall-emenda kif kollna t-tekst finali nerġgħu nitħattuh mal-stakeholders kollha, dak it-tekst finali mbagħad jitmexxa l quddiem fil-Parlament u jittieħed eventwalment il-vot dwaru. Il-kwistjoni tirrigwarda is-saħħa tal-omm. Iva. Min jgħidlek isma' ma da mbagħad fejn se taqta' l-linja. Issa inti dejjem qed f'dawn l-aħħar ġimgħat li anki dawn l-emendi li jipprospetta l-Gvern se jibqgħu ħarsuh dak il-prinċipju. Tikkonferma li l-Gvern se jħarsu dal-prinċipju tas-saħħa tal-omm, tal-ħajja tal-omm donnu hemm konsensus ġenerali. Però il-kwistjoni hija s-saħħa tal-omm. Fimna madwar il-mejda li qed nitkellmu dwar kundizzjonijiet ta' saħħa gravi u dak il-kundizzjonijiet ta' saħħa gravi jistgħu eventwalment jipperikolaw il-ħajja tal-mara u allura kulħadd qiegħed jaqbel jew tista' tgħid għandek bil-ġenerali. Kulħadd ma naħsibx. Għandek bil-ġenerali illi fejn għandek kundizzjonijiet ta' saħħa li jistgħu jipperikolaw ħajjet il-mara, kulħadd qiegħed it-tobba jistgħu jintervjenu. It-tobba għandhom jagħmlu l-intervent li huwa meħtieġ. Fejn it-tarbija u l-emendi li qed tipprospettaw issa. Fejn il-fetu jista' jiġi salvat, għandu jitwellet u jiġi salvat. Dak huwa prinċipju ewlieni. Però issa l-emendi li qed jipprospetta l-Gvern li s'issa ma rajnihomx, titkellem fuq prinċipji ġenerali. Għaliex ir-rispett illi għandna lejn l-stakeholders kollha qbil li għandna magħhom huwa l-emendi se jkunu ipoġġu fuq il-karta dan id-dritt li t-tobba jintervjenu. Però mbagħad se jagħmluha diffiċli biex fil-prattika attwalment jiġi aċċessat. Kull fejn huwa meħtieġ illi jsiru dawn l-interventi se jkunu jistgħu jsiru, però il-prinċipju ewlieni ieħor li konsistentement qednieh huwa li m'għandux ikun hemm abbuż minn din l-emenda.